Paula Mifsud Bonnici, Shadow Minister tal-Partit Nazzjonalista, tkellmet dwar il-pensjonijiet. Qalet li se jiżdiedu, iżda meta ffaċjata bl-iżball fil-kalkolu li għamel il-Partit Nazzjonalista, donnu riedet tgħid li rrelevanti. Għaldaqstant il-ġurnalisti jagħmlu mistoqsija oħra. B'kemm se tkun qed tikber l-ekonomija taħt il-Partit Nazzjonalista biex il-wedi li qed jagħmlu ikunu sostenibbli. Ma kienx taf. Provat taħraba hekk il-mistoqsija. Tal-Partit Nazzjonalista. Kemm se tikber l-ekonomija din tastimma? Il-track record, ħares li track record tal-Partit Nazzjonalista. Li imissa b'dawn l-wedi. Tal-Partit Nazzjonalista fl-ekonomija kienet daqstant tajba. Fid-dawl il-Partit Nazzjonalista jgħet ukoll ċart karbxejn għal dawk li ma jaħdmux, il-ġurnalisti baqgħu jistaqsu minn fejn ġejjin il-flus u kemm se jkun it-tkabbir ekonomiku biex isostni dan kollu. Paula Mifsud Bonnici għaltinna biss illi trid tagħmel plus. Ma tafux b'kemm ħadd ikber mal-ekonomija taħt gvern nazzjonalista. Għamel il-pluses kollha li aħna għamilna u Xi pluses huma? Mela, next question.